Xogħol estensiv ta' restawr tas-saqaf oriġinali ta' Dar il-Mediterran għall-konferenzi li kien imbena mill-kavallieri 400 sena ilu li kien jinsab f'periklu ta' kollass. Restawr f'diversi partijiet tal-binja biex tiġi stabilizzata. Restawr tal-aperturi kollha tal-binja, bdil tas-sistema tal-arja kundizzjonata, tal-faċilitajiet sanitarji u tal-lifts biex il-binja saret aktar aċċessibbli, kif ukoll investiment f'tamir ġdid awdjoviżiv. Dawn huma fost ix-xogħlijiet estensivi ta' restawr li saru matul dawn l-aħħar 10 snin f'Dar il-Mediterran għall-Konferenzi l-Belt. Il-kap eżekuttiv tal-MCC Pierre Fenech qal li x-xogħol ta' restawr sar b'investiment ta' 10 miljun euro nofs. Spiża li qal kienet tkun ħafna akbar li kieku ma kienx għax-xogħol li għamlu l-ħaddiema ta' Dar il-Mediterran stess, b'mod partikolari f'dawk is-sentejn tal-pandemija. Żied li bix-xogħol ta' restawr tal-ispazju qed jintrat lura lil pubbliku għax infetħu 4 postijiet ġodda, wieħed li qed jintuża bħala studju għas-sfin minn Sfin Malta u 3 l-oħra fosthom il-bejt ta' Dar il-Mediterran veduti mill-isbaħ tal-Port il-Kbir li jintużaw għall-avvenimenti kemm il-barranin li attendu konferenzi kif ukoll mill-Maltin. Għalli l-investiment f'dan ix-xogħol ta' restawr irrenda fiqlieħ għax għajra l dawk is-sentejn tal-pandemija Dar il-Mediterran għall-konferenzi rreġistrat rekord sena wara l-oħra. Tem jgħid li l-profetti komplu jpoġġu obbligu fuqhom biex ikomplu jinvestu fil-binja bilan li tkompli titgawda kemm il-ġenerazzjoni tal-lum kif ukoll minn dik ta' għada. Għall-Prim Ministru Robert Abela, l-inawgurazzjoni tal-lum tirrifletti l-viżjoni tal-Gvern fisser ix-xogħol li sar f'Dar il-Mediterran bħala tip ta' żvilupp sostenibbli li qed jagħmel ġid lill-pajjiż u li qed irendi finanzjarjament. Appella lil min involut fl-industrija tal-proprjetà biex jitbiegħat mill-mudell tal-qlieħ ta' malajr b'konsegwenzi negattivi fuq il-pajjiż u minflok jisfrutta aktar l-iskemi biex jirrestawra proprjetajiet vojta f'żoni ta' konservazzjoni urbana. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-realtajiet tajbin u dawk inqas tajbin li ġabet magħha riġenerazzjoni li saret f'dawn l-aħħar 11-il sena tal-Belt Valletta. Għall il-fażi li jmiss issa trid tpoġġi fiċ-ċentru lir-residenti Beltin u fost oħrajn qal li mhux se jittollera aktar abbużi fuq il-parkeġġ riservat residenti u volum għoli ta' mużika wara l-11 ta' bil-lejl biex inħoloq bilanċ bejn id-drittijiet tar-residenti u dawk tal-komunità kummerċjali. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo għalli Dar il-Mediterran għall-konferenzi hija qass tal-pajjiż li tattira mhux biss in-niċċa kulturali imma wkoll in-niċċa li trendi finanzjarjament tal-konferenzi u tal-avvenimenti.